Gvern ġdid nazzjonalista wiegħed li dawk kollha eliġibbli għas-servizz tal-IVF se jkollhom il-proċess kollu kopert bla ħlas, inkluż it-trattament, il-faċilitajiet, il-konsultazzjonijiet u l-mediċini kollha neċessarji. Hekk kif il-ħamis li għadda ġie ppreżentat il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Viżjoni għal Malta 2030 ħarġu dettalji dwar il-proposti li qed jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sabiex jgħin lil dawk il-familji li jkollhom bżonn jagħmlu trattament tal-IVF. Proposti li kienu milquwa b'mod mill-aktar pożittiv minn Janice Busuttil li ilha żmien twil titkellem dwar kemm dawn il-familji għandhom bżonn li tingħatalhom l-għajnuna kollha neċessarja. Kienet sign of relief, letteralment ġifieri għamilt fl-aħħar xi ħadd semana, qedna tgħid semana għalija u għall-koppji l-oħra. Kienet mill-bidu minn meta f'Sepptember avviċinajt lill-Dr. Bernard Grech u kif rajt il-proposta ħadd relief kbir. U ngħidlu grazzi ġifieri minn qalbi tal-li sema din il-karba ta' dawn il-koppji kollha. Taħt Gvern Nazzjonalista omijiet li jkunu weldu tarbija permezz tas-servizz tal-IVF jibqgħu eliġibbli li jużaw il-proċess kollu bla ħlas għal ċikli sussegwenti biex ikollhom aktar tfal. Apparti dan, Gvern ġdid Nazzjonalista huwa kommess li jibqa' jinvesti fis-servizzi tal-IVF u tal-maternità f'pajjiżna. Dan sabiex il-faċilitajiet marbuta mat-twelid tat-tarbija offruti f'pajjiżna ikunu fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea.